Il-Kap tal-Oppozizzjoni Joseph Muscat qal li l-politika dwar l-enerġija trid tkun ibbażata fuq 3 kolonni: security of supply, sostenibilità u enerġija bi prezz affordabbli. Il-Gvern Nazzjonalista falla fuq 3 fronti u llum qegħdin f'sitwazzjoni fejn l-enerġija mhijiex affordabbli. Illum il-familji Maltin u Għawċin qed jħallsu t-tielet l-ogħla kontijiet tad-dawl fl-Ewropa. U qed jonqsulhom il-flus bil-but minħabba f'hekk. In-negozji qed jħallsu t-tieni l-ogħla kontijiet bi problema u periklu għal postijiet tax-xogħol. Dan meta m'għandniex il-pagi u l-volum tax-xogħol ta' pajjiżi Ewropej. Gvern ġdid sostna Joseph Muscat se jkollu lill-konsumaturi u l-iżvilupp tal-pajjiż bħala il-punti fokali fejn is-settur tal-enerġija ma tibqax kwistjoni f'idejn il-politiċi. Qal li gvern ġdid iġib is-serjetà f'dan il-qasam u għal kontrarju tal-gvern immexxi minn Lawrence Gonzi mhux se jkun qed jilgħab bil-kontijiet skont meta tkun ġejja l-elezzjoni. Aħna mhux se ndaħlu lill-poplu fi spejjeż ġodda u f'taxxi ġodda, iżda se wettqu policy koerenti. Gvern ġdid immexxi minni se jkun qed jaħdem mill-ewwel ġurnata, day one, fuq il-pjan biex irraħħsu il-kontijiet b'mod realistiku u sostenibbli. Il-kontijiet jistgħu jorħsu u se nraħħsuhom. Konxju, Sur President, li jekk nagħtaw il-fiduċja din se tkun waħda mit-testijiet ewlenin tagħna quddiem il-poplu. Qed inwiegħda għaliex naf li nistgħu iwettquha. Naf li sewwet huwa u naf li hemm bżonn illi iwettquha. Joseph Muscat kellem ukoll dwar il-ħsarat estensivi li sofrit l-estensjoni tal-power station ta' il-Mara u kif aktarx bħala pajjiż se jkollna nidħlu l-qorti biex niġbru l-ispejjeż li qed insofru. Qal li l-Prim Ministru tilef kull kredibilità meta lanqas biss kien jaf x'qed jiġri, l-istess kif tilef il-kredibilità fuq il-petrol u d-diesel. Bħal eżempju l-Kap tal-Oppozizzjoni paraguna iż-żieda ta' 20% fil-prezz tal-petrol fiż-żona euro ma' żieda ta' 40% li kellna f'Malta f'dawn l-aħħar 4 snin. Qallu quddiem dan kollu jeħtieġ li tingħata spjegazzjoni l-istess kif għandu jkun spjegat kemm se nkunu qed inħallsu għall-elettriku li nixtru mill-Ewropa la darba jitlesta l-interconnector. Joseph Muscat għamel sensiela ta' mistoqsijiet ukoll dwar il-pipeline tal-gass u kritika lill-Gvern għal falliment spettakolari li kien hemm fil-pjani dwar l-enerġija alternattiva u rinnovabbli.